Eniku u nagħmel pjaneta sempliċi. Salvu. Il-Knisja tagħmel ħażin għax qed tipprova timxi għall-konċilju ġifieri għax hekk. Salvu, għadek għastaf. Kemm fil-fatt naqblu. Jien mhix qed ngħid. Kulli naqblu. Naqblu. Imma fil-fatt naqblu għandna. Jien mhix qed ngħid il-Knisja m'għandix dritt. Il-Knisja għandha dritt. Jien għandi dritt. Jien il-muftieħ tal-Knisja tiegħi. Ġifieri jien nista' nagħmel li rrid biha. Imma għandi nagħmilha. Jien differenza. Issa inti qed tgħid għandi nagħmilha. Jiena naħseb li fid-dinja tal-lum għandna nippruvaw insibu metodi oħra għaliex. Għaliex il-pulizija mhumiex lid twila tal-kappillan, mhumiex. Għad il-ċesri dak li hu ta' ċesri, u l-Alla dak li hu ta' Alla. Jiena irrid nigwida l-erwieħ billi nagħti l-eżempju b'ħajja tajba, inħeġġeġ lejn is-sagramenti u tħassek fid-dinja tal-lum. Kien hemm żmien ta' meta biex jiena nimponi l-Kristjaneżmu kont ninqeda blodda ċivili, dak spiċċa. Spiċċa ġifieri hemm naqblu. Issa li qed tgħid inti u kieku nkomplu fuq niżviluppaw fuq dan il-punt tajjeb. Il-festa esterjuri jiġifieri li tinkludi jien naf dak li ngħidulu paganiżmu. Dak u spiritwali jew le? Le, għaliex le? Paganiżmu, dak hija natura umana. Let's put it in our heads. Għaliex dik hija natura umana. Iż-żożija tifraħ taf. Appuntu. U ma tistax ikun l-iż-żożija ma tħallix tifraħ. Għax inkella għandna problema, inkella l-umanità m'għandix futur. Mela naqblu. Faċli. Għaliex irrikonċiljabbli ma' reliġjon. Għax hija rikonċiljabbli għax wieħed jifraħ. Mur l-Afrika, ara qudiesa tagħhom. Ara l-offertorju. Idum lek 3 sigħat sfin bis daqbit nabar qisu il-marċ ta' filgħodu tagħna dan. L-offertorju imma aħna dan sirna puritani protestanti li jekk xi ħadd italla bandiera jew jifraħ naqra, xarru każa dik bi-spirituality dik, dak paganiżmu. Fader, inti għattajt waħda interessanti. Inti għattajt l-offertorju. Iġifieri, dan is-sfin li nafu li anka David kien jista' qudiem l-arka, sewwet ngħid jien, imma qudiem l-arka f'parti miċ-ċerimonji reliġjużi u b'sens reliġjuż. Hekk isir bħalma niftakar fi żmien kien jgħidu għall-missaluba Afrikana. Imma aħna qed nitkellmu fuq affarijiet li m'għandhomx jaqsmu xejn mal-festi reliġjużi huma esterni li huma qed il-firda bejn ir-ruħ u l-ġisem. Spiritualità falsa ġabita. Aħna ma emmin, il-protestanti jekk huma hemm sezzjoni sħiħa tal-Kristjaneżmu illi biex ikunu biex iħossuhom spiritwali neżżaw il-knejjes tagħhom mill-istatwi kollha, mill-pitturi kollha mur in-National Church of Scotland li huma Presbyterians u saħansitra laqqas kant ma jħalluk tagħmel fil-Knisja għax huma jgħidulek li biex tkun spiritwali trid titneżza lilek innifsek minn dawn l-aspetti kollha umani. Jien ma naqbilx. Ma naqbilx. Fader, hu paċenzja, xi hawnhekk issa ħalli nitkellem ma' ġurnalisti tagħna x'għadhom qatt għandhom mistoqsijiet li jagħmlu n-nies. Xarmejn qabel ma morru reklami. Nistgħu ngħidu John li dawk li qegħdin jikkomunikaw magħna llejla huma dilettanti kbar tal-festival fin. Diskussjoni attiva ħafna ma waqfet xejn. Insemmu fost oħrajn il-nar, li forsi għadna ma temmejniex li jagħmel lil pajjiżna fuq il-mappa tad-dinja, jibatulna wkoll appelli biex tiżdied is-sigurtà fil-kmamar tan-nar billi fost oħrajn jingħataw il-permessi tal-kmamar il-ġodda biex min hu applikat ikun jista' jaħdem f'tiegħu u mhux jaħdem f'taħat ieħor b'riżultat ta' ħafna pressjoni ta' nies jaħdmu fi spazju limitat u bil-perikli kollha li jġib miegħu. Isemmi wkoll il-gażini tal-banek li jgħidu li huma l-unika sfok li għandna f'ċertu rħula li qegħdin jagħmlu ħafna xogħol biex żgħażagħ iżommu l-bot minn vizzi. Ma nqossu wkoll madankollu l-inkwiet tad-dilettanti tal-festi għal fatt li numru ta' drabi qed ikollna ġlied bejn id-dilettanti stess b'mod partikolari fir-rħula li jiċċelebraw iżjed minn festa waħda u rħula ġirien ta' xulxin.
Faġġon l-aħħar kumment forsi mhuwiex relatat mal-festi diretti, kien hemm persuna li rimarkat li ma stedinna l-ħadd bħala rappreżentant tal-nar tal-festi, forsi nistgħu. ħanajda, żomm daqsxejn, biex ma tarax il-ġew tewma, naqa kbira, ġew umna bil-riefa, ħabib tiegħi. Daqsxejn bil-riefa, ġew. Dan hu r-rappreżentant tan-nar, bih. ċinti jista' jkun. Randolph. Mela, John, l-ewwel punt fil-fatt li nixtieq insemmi jiena wkoll huwa relatat man-nar u fil-fatt l-ewwel semmejna il-liċenzji tan-nar, però iktar minn hekk qed isemmulna il-materjali li jintuża. Kien hemm diversi mistoqsijiet li qamu anke is-sena l-oħra, x'tip ta' materjali qed jintuża jekk il-materjali hux illegali li forsi wassal għal dan l-inċidenti kollha. Forsi ġew tew ma jista' jirrispondi. Semmewna diversi punti oħra fosthom. Il-kwistjoni tal-imġar, per eżempju, illi il-Knisja titkellem fuq il-flus, però biex terfa il-vara hemm l-irkant li n-nies iħallsu ħafna flus. Hemm kwistjoni oħra, per eżempju, firħula fejn hemm il-festa titolari u l-festa sekondarja, fejn meta issir il-festa titolari tintrama l-Knisja u kulħadd jieħu pjaċir, meta tkun il-festa sekondarja, il-Knisja tkun imnezza xi ħaġa li żgur m'għandix tkun qed jgħidulna, ukoll hemm kwistjoni oħra ta' min jerfa' l-vara illi di tintiret skont il-familja, ġifieri qed isaqsu għandha tkun hekk di ġifieri għax jiena x'għandha xi tgħid. Ħallew li xinajt propjament. Le, però xi ħaġa li laqtitni wkoll fuq Facebook hija numru kbir ta' żgħażagħ li huma involuti fl-organizzazzjonijiet li jieħdu ħsieb il-festi fosthom il-laqdiet tal-armar, laqdiet ta' żgħażagħ li qegħdin jibgħatulna wkoll il-kummenti tagħhom. Fost l-oħrajn qalulna wieħed mill-kummenti kien il-festa hija l-bennina fejn żgħażagħ b'talenti differenti jistgħu jiskopru l-kapaċitajiet tagħhom il-bogħod mill-bank tal-iskola. Kien hemm oħrajn ukoll li qalulna li il-festi huma attrazzjoni turistika jiġġeneraw il-qlieħ anke fl-ibliet u l-irħula hija xi ħaġa wkoll pożittiva u l-festi jagħtu wkoll identità lil pajjiżna kif ukoll issemma aktar kmieni mis-sur Kolejro aktar kmieni matul il-programm. Kellna wkoll kumment mill-Awstralja xi ħadd qed isegwina mill-Awstralja tal-ispettatur qed jgħidilna l-unika ħaġa li missjajt minn Malta kienet propju il-festi. Tajjeb, forsi nibdew npoġġuha fuq l-internet issa wkoll. Għalix li, ħammorru għal waqfa ta' tarif pubbliċitarju. U kif niġu lura se nitkellem man nies li hawn fis-sala, għandna persuna interessanti ħafna fis-sala, ma nafx fejn mar dak iż-żagħżugħ. Hija hemmhekk qed jagħmel biċċa xogħol interessanti ħafna. Mhux biċċa xogħol faċli li qed jagħmel, ta' ġifieri. Meta ġie jgħid li x'qed nagħmel, qatlu jiena smajtek sew inti qed tagħmel hekk. Nħallikom bil-kurzità, meta niġu lura. Grazzi għal Episcopo AF Signs, Nexus Lighting, Samsung Sound Machine, Photo Classic, Damani Footwear, Esprit Ultimate Fonzu Wines and Spirits. Ringrazzjaw ukoll lil Chanti Supreme, Dive, Vortex, Casavini, Vascas, Optica, Tiptoes u Marshall Chauffeur Driven Cars. Grazzi, ikkomunikaw magħna fuq 5061-5010 SMS, jew nkella fuq kummenti ta' affaritana.tv bl-email, jew inkella fuq il-Facebook. Nar il-ġimgħa li ġej affarijiet tagħna jiddiskuti mal-Kummissarju għall-Unjoni Ewropea Malti John Dalli. 21821-477 ir-riserva postok minn issa. Inkun magħkom minn hawn ftit minuti oħra. Dan il-programm jixtieq jirringrazzja lil Orienta, The Notebook Center, Styling Station, Darmanin Footwear, Vascas, Optica, Gilda għal-ħwejjeġ ta' Olwen u Krista, Francesca Rizzo, Bandi's Nail Studio, Esprit, Ultimate, Bonds, Hans Menswear, Nexus Lighting, Sound Machine, One Radio, Keramid Bathroom Center, Chanchu Supreme, Becky's Nails and More, Kulhat, Marshall's Chauffeur Drive, Photo Classic, AF Science Studio, Peach and Sorrel, Carpisa, Club Cut, Tiptoes, L'Orizzont, The Club Al-Wayet ta' Charmaine, Ministry of Music.
Is-sejl tad-Dow Malta bil-Kirkara wasalt l-aħħar.